Nazzare Novella jew kif inhu magħruf ma' ħafna minn dawk li kienu jsegwuh fuq is-set tat-televiżjoni, Reni Vella. Reni miet wara li kien ilu għal diversi snin maħkum minn marda li iżda u ġildilha bi qlubija kbira. Bla dubju Reni kien personalità ferm maħbuba fost it-telespettaturi wara li kien itella diversi programmi sempliċi iżda ferm informattivi. Reni kien ilu sa mill-2003 jippreżenta programmi fuq One u sa ftit tax-xhur ilu kien għadu għaddej jippreżenta flimkien ma' Martu Polen. Iżda Reni mhux minn dejjem kien jaffaċċja l-kameras u beda fix-xogħol tal-ospitalità u saħansittra kien ikanta. Beda jkanta b'kombinazzjoni. Kien diħel sieħbi jieħu sem ġewwa festival, dak iż-żmien kienet ir-Riza Song Festival mal-GM Productions. Deġi Alla jaħfirla kienet tagħti ċans ħafna nies ġodda, kienet torganizza l-Mismul ta' dak iż-żmien. Kienet torganizza festivals matul is-sena u daħal sieħbi u qalli jidħol qalli ħaneħdu pjaċir. Bħala avventura. U tħalt u rbaħt kollox. Reni kien reliġjuż u jħobb jgħin lil proxmu kif kien stqar meta kien viċin il-mowt fl-2002 sab sens ta' rispett minn dawk li kienu jaqsmu ħajtu. Iktar napprezza l-imħabba tal-familja, pereżempju rispett tal-mara tiegħi, il-ġenwinità tal-imħabba tkun taf minn vera jħobbok. Fuq kollox il-memorja ta' Reni tibqa' għal dawk kollha li kienu jsegwuh. U fuq kollox issa naqat magħhom it-Tommy li sfortunatament qatt ma ra d-dawl tad-dinja. Għandi ktieb assoċjat apposta link, The Twins, għaliex inti twin fil-fatt. Ħafna nies ma jafux li jiena twin. Ma semmejniex twin ħuk jew uħtok? Le, wejn, jien twilet jien biss, il-Tommy ieħor twilet mejjed, jiġifieri kien stillborn imma xorta nibqa' ngħid li jiena Tommy u x'hekk.